Ġuvni li minn meta tqajt miegħu l-ewwel darba ma waqaftx naħseb fih. Ġuvni li minkejja li huwa marit serjament qed jaħdem bla nifs għal ħaddieħor. Ġuvni li l-kuraġġ tiegħu jittieħed. Sinjuri, bi pjaċir nilqa' fostna lil Bjorn. Nilqgħu magħna wkoll il-ħbieb ta' Bjorn. Dawn huma sinjuri il-ħbieb ta' Bjorn huma wkoll il-persuni li iffurmaw madwaru biex issa għandna l-ALS Malta. Għandna l-ALS Malta. Dan mhuwiex program tal-ġbir, imma jekk intom tidu tgħinu lil Bjorn u lil din il-kawża għandna n-numri tal-SMS tistgħu iċċemplu u tagħmlu donazzjoni. Din hija marda rari. Fil-każ ta' Bjorn li għaddejja hawnhekk, il-marda tattakka wieħed minn kull 5 miljuni. Allura x'jiġri? M'hemmx riċerka biżżejjed. Għaliex ovvjament hemm ftit. U allura aħna neħeġġukom biex nissapportjaw dil ħaġa li qed jagħmel Bjorn. Mhux għalih huwa tard, imma l dawk li ġejjin warajh. Araw sinjuri x'solidarjetà. Grazzi Bjorn u nistiednek biex toqgħod bil-qiegħda hawnhekk. Bjorn bħalma jafu nħobb kollu ċajta u hekk ċajta ġifieri ċajt. Kull tip ta' ċajt goff u mhux goff u kemm il-darba joħroġ b'xi waħda minn tiegħu ġifieri bħalma jaf kulħadd. U tipo meta bagħat li kien għadu fil-bidu sew meta kien għall-isma. Ma ngħidlekx bagħtlu fil-messaġġ jiena ngħidu hekk lura ma dawk intom u hemmhekk. Ftit żmien ilu mhux ħasin. Kienet kelli x-xara. Meta sifirna hemmhekk u hekk. Imma ma bdejtx nemnu, ovvjament. Fil-verità nisallum ma rridx nemmen, ġifieri, ma meta tibda taqra mbagħad ċertu affarijiet, ovvjament illum il-ġurnata hija evidenti ovvja. Ma meta kien kellimni dak iż-żmien bajt sakemm imur it-testijiet kif bedejtu, m'hemm xi test li tmur tagħmlu tgħidlek għandek l-ALS, ġifieri hija xi ħaġa li teskludi l-oħrajn. Inti fil-fatt kwantant għajna rakkontajt li meta t-tifel tiegħek kellek okkażjoni u t-tifel x'kien ġara eżatt. Dak kien hemm attività waħda minn dawn l-attivitajiet li kienet jorganizza, futbol tournament kien, u kien ma jiflaħx it-tifel mxejta barra minn hawn kellu d-den insomma u għitlu. Tifel tiegħek. Tifel tiegħek. Għitlu ma nistax indum ħafna speċi ħaniġi, ġejt mort fiħdeħ u hekk. U hekk meta kien dak il-ħin għallu issa jgħaddilek speċi inti all right. Fhimtu. Jisek tara li speċi jgħidlek għax tipo mhux se jgħaddili fimt. U dik bagħad Però jien il-momenti tal-inqas jiena kif ta' illi nafu ħafna ma qatt ma nafu daqshekk kuntent jien il-Bjorn. Ġifieri. Qatt ma tafu daqshekk kuntent. Taqsillu. Nafu żmien meta kellu perjodi żmien korroħ u kollox, kellu perjodi żmien tajbin fis-suċċess fil-business li kienet jagħmel, kellu ħajja kienet kollu minn kollox, però qatt ma nafu kuntent daqsillu. Il-fatt li huwa pożittiv daqshekk minna u li qed joħroġ ħafna ġid, ħseb li tara l-ammont ta' nies li rnexxielhom jiġbruhom, ħafna minnhom żgħażagħ li kulħadd għandu l-ħajja tiegħu li qed jiddedika, tara sempliċement il-grupp kif nikkomunikaw flimkien timmissja sija ma tħares lejn il-messaġġ tara 100 messaġġ mill-ewwel, ġifieri l-ammont ta' enerġija li rnexxielu jiddaħħal f'daw il-grupp huwa
ta' barra minna, ma naħsibx li kulħadd forsi ikun qed jgħim xi mod, imma ma naħsibx li dak li qed jagħmel u tal-inqas jien ma naħsibx li kapaċi nagħmlu. Fil-fatt. Mela, kien il-bidu ta' 2012 u il-mami kull xin toħroġ bdiet taqa. U daqqa tikser ida, u daqqa tikser siqa, u daqqa tikser il-kustili. U fl-axħar id-deċidiet li tmurant it-tobba. Biex badan, imma finalment il-riżulta li. Il-riżulta li kella l-ALS. Kienet taf. Kienet taf għax kienet fittax ħafna fl-internet. Kienet tħobbu l-kompjuter, kienet tagħtu il-sintomi li qed tħoss u ovvjament l-internet ħajtik minn xi ħatgħaddi. U kienet tgħidilna jistess sara, issa wasaltaw, issa wasal biex ngħaddi minn dak il-fażi. Tgħaddi dik il-fażi, issa wasal biex. Pereżempju. Eżempju, l-ewwel ma bdiet saqajja. Mbagħad bdew idejja. Finalment ġiet kif qalbjon paralizzata kull ma ċaqla għajnejha biss. Spiċċat la tista' titkellem, la tista' tiekol biex tiekol bil-pipe dirett tal-ġol-istonku u tiekol minn speċi ta' drip u tiċċaqlaq nikkomunikaw bl-għajnejn. Hekk spiċċat. Kienet tajdilkom, ma kienet kellimkom? Kienet kellimna permezz ta' ktib, kella ktib, fin-nofs kellu toqba dal-ktib u kien ikollu phrases żgħar, kienu jkunu koloriti. Inti minnaħa qed tara ċertu phrases, inti minnaħa l-oħra qed tara l-istess. Mela hawnhekk għandek il-phrases bil-kuluri. U mbagħad ikollok il-kulur, eżempju blu, aħmar, aħdar. X'kienet qaltilkom? X'kienet li tiftakar? Lejlit, lejlit li ħallietna, morna narawa jienu t-tifla u aħna uħirġin għamlet inna sinjal u t-tifla qabdet il-ktib, dal-ktib u bdiet tqalleb il-pages u mbagħad għamlet ilha sinjal biex tiqaf ċertu page. U ħarset lej frażi. Il-frażi kienet tgħid I love you. U dik kienet l-aħħar li rajna minn għandha. U kif smajt bi Bjorn? Kif smajt bi Bjorn, ħadd ir-ruħ tejja fl-aħħar inqala xi ħadd għax li qed jagħmel Bjorn xtaqt nagħmlu, ma kontx naf minn fejn sa nibda, ma kontx naf x'għalluna ħajsir. U tlajt is-sema. Jien għalija Bjorn huwa Kristu modern għax qed jagħti ħajtu għal ħadd ieħor. M'hemmx biex tispjega. Persuna ta' dik l-età flok tmur tgawdi tiddedika ħajjita biex min ġej warajha u jaf li m'hemmx tama għalih, imma min ġej warah hemm ċans u għandu tama. Jien għalija ma tistax tkun ikbar minn hekk. Ifimni, hemm ċertu teknoloġija li qed nippruvaw inkomplu niżviluppaw ukoll biex meta tiġi fi stat ta' paraliżi komplut ikollok alternattiva ta' kif tista' tkompli tikkomunika mal-bqija ta' soċjetà ma ta' madwarek.
Ma tkunx tista' titkellem, ma tkunx tista' tiċċaqla. Pratikament tiġi fistat paralizzat kompletament li diffiċli tikkomunika. Għaw mezzi oħra kif semmit Silvana tipo b'kodba, eċetera. U però dawn il-mezzi ta' teknoloġija iktar avvanzata li tuk iktar faċilità. Aħna bramel tal-ilma mhux hekk u kulħadd jitħaw u issa għandna realtà. Dak il-bramel kollha kienu għal persuni bħal Bjorn u bħal mama ta' il-ħaġa mhix xorta mhix daqshekk rarissima ġifieri, għaw bosta każi, fil-fleta tiegħi hija xi ħaġa super rari. Fleta tiegħi hija verament. Wieħed kull 5 miljun. It-tip li għandi jiena u l-leta tiegħi hija verament inserta biex tinżel fuq, fimni. Però fimni trid tara wkoll mill-aspett li ieħor li forsi kien hemm raġuni għalfejn ġiet fuq, allura nipprovaw noħorġu. X'raġuni? Ma jifhimni raġuni. Jkun hemm 5 miljuni u tkun int. Jista' jkun hemm raġuni. Konda xejn beżżu li fimni tu sejdi li jiġifieri. Li waqgħet fuq ovvjament. Issa kien provajt irbaħ il-lotterija u naxxili bil-maqlub. Ġifieri, ovvjament hija xi ħaġa ferm dak, biex tiġri fuq hekk tkun daqsxejn sfortunat. Però fimni minn kull ħaġa nistgħu nestrapolaw xi ħaġa li tista' tkun pożittiva. Ħaġa importanti. Għax meta sirt naf l-iktar ħaġa li nkwetatni li ma rridx nispiċċa f'dik is-sitwazzjoni, ġifieri li tiġi paralizzat kif spjegajtu sew intom. U li xtaqt li tidħol hawn Malta l-awtanazja, ġifieri biex ma nispiċċax hekk. Jien mhux ħankun kontra min ma jridx jagħmilha, ma jagħmilix min jagħmilha, ma jien żgur ma rridx ngħix hekk. Ġifieri għalhekk ġejt hawn. Żgur mhux biex in-nies biex forsi nagħmel pressure tidħol dik il-liġi. Marlin, inti kif tħares lejn? Nara il-professur Stephen Hawking, f'dak l-istat li kif ħafna jafu minnu għal-professur Stephen Hawking, huwa stat tal-biża, tipo ma trid tara l-ebda persuna f'dak l-istat, ġifieri ovvjament hija xi ħaġa diffikultuża. U ovvjament kont naħseb lek niġi f'dak l-istat li qatt ma immaġinajt li tista' tiġi dik il-ħaġa m'hemmx sens għalfejn tgħix possibilment għax hija sitwazzjoni vera diffiċli. Però mill-istess persuna wkoll tallimt li meta jkollok skop sens għal-ħajja tiegħek tipo anke f'dak l-istat tista' tagħmel xi ħaġa, tista' tagħmel xi ħaġa tkun pożittiva lavorjat hemmhekk. Min naħa l-oħra xorta nemmen li kull persuna eventwalment għandu jkun liberu li jagħmel id-deċiżjoni tiegħu u jekk jiena nixtieq inkompli ngħix u li jiena determinat li ngħix u anke f'dak l-istat lest li rrid nagħmel xi ħaġa b'ħajti, xorta persuni li forsi huma f'dik is-sitwazzjoni diffiċli għandhom ikollhom eventwalment id-dritt li jiddeċidu huma u mhux jiena tipo x'jagħmlu b'ħajjithom.